Rekord ta' madwar 4,000 persuna ħadu sem fil-Maratona ta' Malta li għal sena oħra kienet suċċess bil-parteċipazzjoni ta' nies minn kull mixja tal-ħajja, personalitajiet u anke barranin li ġew f'pajjiżna apposta għal din il-maratona. Il-parteċipanti setgħu jieħdu sem fil-maratona sħiħa dik ta' 42 km u li telqet mill-Imdina fis-7:30 ta' filgħodu, jew inkella in-nofs maratona li telqet fid-9 ta' filgħodu. Fost il-parteċipanti, il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil li pparteċipa fin-nofs maratona għall-ewwel darba. Tkellimna miegħu qabel il-maratona. Għandna naqra eċitament għax l-ewwel darba li ser nagħmilha, il-half marathon ser nagħmel, hawn numru oħrajn ta' deputati tal-Parlament li ser nagħmluha u nisperaw li kollox imur tajjeb. Il-kap tal-Oppożizzjoni ġera r-rotta tal-maratona f'sija u 59 minuta. Kienet esperienza sabiħa ħafna, l-ewwel darba li għamilta, però esperienza sabiħa ħafna, esperjenzajna xemx, xita, ħafna riħ, imma lestejna. Naħseb li dik kienet test ta' endurance, ta' perseveranza u ta' determinazzjoni. U llum kuntent ħafna li għaddejna minn dat test. Appart il-kamp tal-Oppożizzjoni, diversi personalitajiet oħra li wkoll tkellmu dwar l-esperjenza tagħhom f'din il-maratona. Morna aħjar mis-sena l-oħra, ifhem sabiħ li nkollu tara n-nies u jiġru miegħek u sabiħ li tagħmel skop tajjeb li fil-każ tiegħi huwa li ngħinu l-inspire. Ħadd gost ħafna ħafna. Esperjenza sabiħa ħafna għaliex ifhem tik sens ta' achievement qed tgħin lil ħadd ieħor. Jien għamilta għall-Inspire, ġifieri issatu l-flus lill-Inspire. Alright. Żammejt naħseb l-istess ħin ta' sena l-oħra, għalla bajja ma nux għalħin, imma la xjaħna sena u żammejna l-istess ħin sinjal li fis-soldat għadu jrid. Ir-rotta tal-maratona għaddiet minn numru ta' lokalitajiet fosthom ir-Rabat, il-Mosta, l-Imrieħel, il-Ħamrun, il-Bla tal-Bajda, l-Imsida u ta' Sliema fejn kien hemm il-finish line. Spikka support tal-eluf oħra ta' Maltin li tul ir-rotta kollha appoġġjaw lil parteċipanti tal-maratona. Minkejja x-xita li niżlet f'diversi nħawi minn fejn għaddiet ir-rotta tal-maratona, żgur li spikka sodisfazzjon minkejja lejja tal-parteċipanti kollha li ħadu sem f'din il-maratona li saret b'risq l-Inspire.